Inselmilkom u nistedinkom għat 88 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Smajtuwa ir-risposta ta' Ġesu lil dik il-persuna li talbitu jaqsam il-wirt bejn l-aħwa. Ħabib, wieġeb Ġesu, min qiegħdni imħallef fuqkom, jew min qabbadni inqasmilkom il-ġid bejnietkom. Qisu bħal donnu Ġesu tfantas quddiem ir-realtà tal-qsim tal-wirt li għandu jsir. Ovvjament huwa xi ħaġa tajba u ġusta, imma aħna nafu mill-esperjenza tal-familji tagħna kemm dan iġib inkwiet, firdiet, ġlied, oqrati. Jiena ngħid forsi b'nofs ċajta ma b'ħafna serjetà wkoll li kieku kellna niġbru l-istejjer kollha tal-familji tagħna u l-ġlied tagħhom fuq il-qsim tal-wirt u r-rabta żejda mal-ġid tal-art li xi kultant dan iġib kieku il-libreriji tad-dinja ma jasawhomx il-kotba li jinkitbu. Kemm ġrajiet negattivi u taqsim il-qalb, kemm firdiet li għaddew minn ġenerazzjoni għall-oħra, kemm uliet li ma jitkellmux, kemm kuġini, sekondi kuġini, terzi kuġini illi ma jitkellmux minħabba l-wirt. Qisu bħal donnu din il-ħaġa misħuta kważi kważi, anki jekk fl-aħħar mill-aħħar hija xi ħaġa tajba. X'inhu l-ħażin? Huwa meta f'dawn il-kwistjonijiet norbtu qalbna żejjed mal-ġid tal-art. Fil-fatt Ġesu quddiem dik id-domanda fuq il-qsim tal-wirt jieħu l-okkażjoni biex jgħallem parabola ta' dak il-businessman għaqli illi bena mħażen ġodda imma tant feda, tant qiegħed qalbu fil-ġid tal-art illi nesa l-aktar ħaġa importanti. Il-ħajja tiegħu ma' Alla u l-fatt illi fl-aħħar kulħadd irid jgħaddi mill-ġudizzju ta' Alla. Dan l-intraprenditur illi qiegħed qalbu kompletament fil-ġid tiegħu jinsa dak li verament jiswa fil-ħajja. U din hija tentazzjoni għalina l-koll. Sija jekk ikonna ħafna, sija jekk ikonna ftit. Hemm dejjem ir-riskju illi norbtu qalbna mal-ġid materjali li jtellifna il-paċi tal-qalb f'din id-dinja u jista' jtellifna il-premju tal-ħajja ta' dejjem. Forsi sewwa nagħmlu tagħna t-talba tal-Knisja li spiss titlob għallimna nagħmlu użu tajjeb mill-ġid tal-art mingħajr ma ninsew il-ġid tal-ħajja ta' dejjem. Jew nistgħu nagħmlu tagħna t-talba tas-Salmista għallimni mulej not il-jiem tal-ħajja tiegħi biex jien nimxi bil-għaqal. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.